Il-Maltin huma r-raba l-aktar fid-dinja illi qed jinkwetaw. Dan kif skont rapport maħruġ mill-Global Emotions irriżulta illi 63% tal-poplu Malti tinkwita ħafna u aktar minn nofs il-Maltin ammettew illi għandhom ħafna stress. L-unika pajjiżi li għandhom poplu jinkwieta aktar minn Malta huma l-Afganistan, il-Ginea u l-Iżrael. Il-professur u antropoloġista David Zammit tkellem mal-ġurnal Times of Malta fejn sa illi il-Malti għandu ċertu sens fih innifsu illi iħoss illi dejjem se jinqala xi ħaġa. U hemm dis-sens fejn il-ħajja f'Malta m'għadix illi kienet. B'nies jisħu illi m'għadhomx jistgħu jgħixu f'pajjiżhom stess, kif wera anke l-istudju preżentat waqt il-konferenza l-Istat tan-Nazzjon. Il-professur Zammit insista li d-degradazzjoni ambjentali u l-fatt li l-politika partiġana tressaq lil pajjiż aktar qrib ta' stat mafjuż żgur illi mhux qed. Zammit saħaq illi pajjiż nara żieda qawwija fil-popolazzjoni li qed tpoġġi pis trement fuq l-infrastruttura Maltija u spjega illi meta persuna tieħu f'konsiderazzjoni l-kultura materjalistika illi qed ngħixu preżentament qed twassal sabiex il-familji Maltin u Għawċin qed isofru stress qawwi ħafna. U spjega illi Malta ġiet aktar kapitalista, aktar konsumerista, pajjiż miżawt bin-nies bil-kompetizzjoni u l-ispazju illi ngħixu fih iddeskrivih bħala wieħed ostili. Professur Zammit insista dwar il-bżonn illi inħarsu l-ambjent ta' madwarna e kif saħaq li għandek familji sħaħ illi ilhom jgħixu ta' bil-fors u kontra r-rieda tagħhom bis-swit postijiet ta' kostruzzjoni għal snin sħaħ.